B'investiment li jaqbes il-130,000 euro inbeda l-proċess ta' restawr għal 3 pitturi mis-seklu 17 ta' Mattia Preti: The Liberation of St. Peter, The Martyrdom of St. Peter u The Meeting of St. Peter and St. Paul bħalissa jinsabu fil-kappella ta' San Pietru Advincula fil-Knisja tal-Ġiswiti fil-Belt. Dawn se jiġu trasferiti għal konkatedral ta' San Ġwan biex jiġu studjati u restawrati f'biċċa xogħol deskritta bħala delikata ħafna. L-inizjattiva hija ffinanzjata minn AX Group u hija parti minn programm ta' restawr USA ikkoordinat mir-rettur tal-Knisja tal-Ġiswiti, Father Nicholas Dublé, u l-professur Keith Xiberras. Daw 3 pitturi formaw parti mill-proġett holistiku tar-restawr ta' dan kumpless tal-Knisja tal-Ġiswiti. Qed induru kull kappella, aħna nixtiequ li kull biċċa xogħol ta' arti li ġew dan il-post tiġi restawrata u biex nistgħu ngawdu dan il-post fl-isbuħija oriġinali tiegħu. Il-kappella ta' San Pietru Advincula kienet ingħatat lil Pietro Rosselli, negozjant, u lil martu Aloisja Massa fl-1662. Iż-żewġ fondaturi kienu ndifnu fl-istess kappella skont xewqithom. Denise Xwiereb minn AX Group spjegat li bir-restawr ta' dawn il-pitturi il-kumpanija għaqdet il-kapitlu tal-familja Rosselli Massa. Going back ukoll aħna rrestawrajna r-residenza tar Rosselli Massa tal-familja ta' Rosselli Massa. Allura issa għadna il-kapitlu kollu ta' din il-familja. Il-Ministru għal-Wirt Kulturali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, qal li l-wirt kulturali tagħna għandu jiġi protett, mhux biss għalina imma wkoll għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Kemm ħaġa sabiħa meta s-settur privat jgħin biex il-wirt patrimonjali ta' pajjiżna jimxi l qudiem. Il-Ministru Bonnici semma wkoll il-proġett tal-Main Guard fil-Belt stess u proġetti oħrajn u żied li l-Gvern se jibqa' impenjat bi sħiħ lejn il-ħarsien tal-wirt kulturali Malti.